Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Aħjar bħala persuni li jinqabdu b'ammonti kbar u li jkunu vittmi ta' droga jiġu indirizzati f'ċentri ta' riabilitazzjoni milli jinbagħtu l-ħabs. Iddikjara dan id-direttur ta' Caritas Malta Anthony Gatt waqt il-programm NetLife meta mistoqsi dwar ir-riforma li ġiet proposta għal konsultazzjoni pubblika mill-Ministeru għall-Ġustizzja. Id-direttur tal-organizzazzjoni li taħdem mal-vittmi tal-vizzju ta' droga spjega li bl-esperjenzi ta' diversi każi li jintaqa' magħhom ta' kuljum f'dan ir-rigward, dawk li jkunu vittmi ta' droga jkunu lesti li jagħmlu kollox biex jaqlaw il-flus biex isostnu il-vizzju. Anki jirrikorru għat-traffikar. Persuna addicted, vittma u l-familja tiegħu li jitqabbad minn traffikant. Jgħidlu sma għandi dal-pakket 200 gramma, 300 gramma, ġieli anka kilos, wassalu li minn dal-post sa dal-post. Untik 50 euro, 100 euro, 500 euro. Dan jekk jien addicted u m'għandix flus, jien ħan nagħmel minn kollox biex nipprova nġib xi ħaġa tal-flus, u da traffikant qed juża lill-addict, il-persuna dipendenti, biex imexxi droga l-emmulaw. Id-direttur tal-Caritas spjega li darba dan jinqabdu huma ma jekxfux it-traffikant għax jibżgħu mit-teddid li jsir lilhom u li qrabathom. Allura jispiċċaw jibbilgħu il-ħabs fuq traffikar. Avolja huma vittmi ta' droga, ma peress għandhom ammonti kbar meta kienu qed jitrasportaw, ovvjament kellhom mhux jibbilgħu it-tul ta' ħabs huma. Bir-riforma li qed tiġi proposta waqt li traffikanti se jibqgħu jitqiesu bħala tali, il-qorti se tkun tista' tagħmel distinzjoni bejn każi ta' persuni li jitraffikaw id-droga għal gwadan finanzjeru personali u dawk li jinqabdu f'ċirku bħala vittmi biex jisostnu l-vizzju. F'każi ta' min jinqabad jitraffika biex jisostni l-vizzju tiegħu stess, ir-riforma proposta tagħti aktar saħħa lil bord tal-riformi biex jappunta aktar esperti jsegwu il-każ tal-individwi waqt li l-qorti ma timponix sentenzi ta' ħabs. Importanti li jinstab bilanċ bej mela minnu vittma ta' droga li huwa addicted li ma jistax jieqaf li għandu l-familja tiegħu qed tgħix kalvarju, ovvjament dak ġeneralment li bniedem titfgħu il-ħabs anke jkun għamel reati ta' traffikar u daqshekk mhux biżżejjed, nippreferu li dawk il-persuni meta jxelfu difrehom mal-liġi jiġu indirizzati lejn għajnuna kif diġà qed isir u nistgħu nimpruvjaw fuq hekk. Din l-intervista ħarġet fl-istess ġurnata li l-gazzetta indipendenti Times of Malta permezz tal-fact-checker tagħha indikat li d-dikjarazzjonijiet tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech fejn jgħid li bir-riforma persuna se tkun tista' titraffika sa 500 pillola ecstasy m'għandha xejn mill-verità. Fl-aħħar jiem il-Ministru Jonathan Attard għatta nofsinhar mal-Caritas fejn kompla bid-diskussjoni fuq ir-riforma lejn il-ġustizzja aktar effettiva mal-vittmi ta' droga. Hawnhekk iż-żewġ naħat kellmu dwar kif lan aħħar ta' kulħadd u li tkompli tiġi offruta opportunità ta' riabilitazzjoni lil dawk li huma verament vittmi waqt li tkompli tintwera qiegħed qiebsa ma' traffikanti. Il-Ministru tenna li ħares il qudiem għas-suġġerimenti li se tkun qed tissottometti il-Caritas. Sa dan it-tant il-Partit Laburista wkoll kompla jikkontribwixxi fid-diskussjoni għal din ir-riforma hekk kif laqgħa lid-delegati u l-attivisti tiegħu biex jgħidu tagħhom. Għal din id-diskussjoni kien preżenti wkoll il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fejn wieġeb il-mistoqsijiet u ċara xi punti li tqajmu.